Aġġitek kurzitax għal Napoleon lill-ġenerali tiegħu meta ddeċida li jinvadi lil Malta fl-1798? Nhar it-Tnejn 21 ta' Settembru, festa pubblika, tista' ssir taf għax Heritage Malta se tiftaħ il-Mużewijiet tal-Belt Valletta bl-aħlas bħala parti mill-ġimgħa Servizz Pubbliku 2020. Għall-ewwel darba fil-Mużew tal-Arkeoloġija ser tintwera fil-pubbliku littra li Napoleon bat lill-ġenerali tiegħu biex iħejju għall-invażjoni ta' Malta flimkien ma' wirja li se tkun miftuħa b'xejn għal żmien limitat. Il-Muża, l-Armerija u Sant'Irmu se jkunu miftuħin b'xejn ukoll. Il-ġimgħa Servizz Pubbliku 2020. Is-Servizz Pubbliku dejjem miegħek.